Il-pubbliku Malti Wawċi is-sena l-oħra issellef xejn anqas minn 848,167 ktieb minn libreriji pubbliċi f'Malta u f'Għawdex. Dan ifisser żieda ta' 3% fin-numru ta' kotba mislufa meta mqabbel mal-2011, meta f'dik is-sena skont statistika miġbura mid-Dipartiment tal-Libreriji kienu madwar 700,000 ktieb li sselfu mill-libreriji. Minkejja l-iżviluppi teknoloġiċi fejn wieħed jista' saħansitra jaqra kotba minn fuq l-internet, il-qari tal-kotba stampati xorta waħda baqa' popolari. Informazzjoni li tpoġġiet fuq il-mejda tal-Kamra tar-Rappreżentanti mill-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo turi li 106,222 ktieb isselfu minn libreriji f'Għawdex. Dan ifisser li f'Malta sselfu madwar 700,000 ktieb aktar minn Għawdex. Id-deputat librar tal-Librerija Pubblika Sheryl Falzon spjegat li din l-istatistika turi li l-poplu Malti għadu jażel li jaqra mill-kotba. Mill-istatistika li ħarġet dan l-aħħar turi li mis-snin ta' qabel beta tinkompara żdiedu il-loans. Malta nsibu 46 librerija pubblika fil-waqt li f'Għawdex hemm biss 12 librerija pubblika. Din tista' tkun waħda mir-raġunijiet ewlenin għax f'Malta jselfu numru ħafna kbar ta' kotba milli ġew mislufa f'Għawdex. L-akbar numru ta' kotba f'Malta jselfu mill-lokalità ta' Birkirkara, total ta' 63,000 ktieb, fil-waqt li f'Għawdex l-iktar li sselfu kienu mill-librerija tan-Nadur b'kollox 25,000. Il-kap eżekuttiv tal-Librerija Nazzjonali Oliver Mamo star li f'lokalitajiet popolazzjoni kbira jidher li jkun hemm aktar nies li jisselfu l-kotba. Ovvjament il-natura tal-post taffettwa ġifieri skont kemm hu kbir il-post skont l-istatistika pereżempju Birkirkara to be expected hija l-iktar waħda li toħroġ imma dik tmur mal-popolazzjoni ovvjament tal-post. Apparti minn hekk ukoll għandek il-fattur ta' spazju, librerija li llum il-ġurnata tmur lilin mis-self ta' kotba. Biss jiġifieri jkollok programmi edukattivi fi allura aktar kemm ikollok spazju, aktar qed tiġbed il-klijentela. Skont din l-istess statistika aktar minn 3/4 tal-kotba fil-librerija ġejjin minn donazzjonijiet.